Inselmilkom u nilqawkom fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija Reġina fija nfaħru l-Mulej tal-grazzja kbira li tagħna lil Marija Ommu biex tkun ukoll omna. Din il-qudiesa se nofruha għal-Ruħ Franz Teuma. U nitolbu maħfra issa lill-Alla tan-nuqqasijiet tagħna u fl-istess ħin ukoll nitolbu il-grazzja tiegħu biex aħna dejjem inkomplu l-mixja tagħna miegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u rikom ħuti li ngħaddib ħafna biħsieb bil-kliem bil-emin bil-ħallejt miljieti tiegħi bl-arbaħ tiegħi għalhekk nitlob li Mqadsa Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u rikom ħuti biex jitolbu għalija il-mulejja la tagħna. Jħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. U Alla intrid li jom mibnek tkun omna ukoll u sultana tagħna. Fi tiba tiegħek għatina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wlidek fis-salna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżajja. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart il-għena u ma ferħu qudiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spalleħ u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum midjan. Għax kull qor li ħabbat fit-taqtija, kull mantel marrar fid-dem, jispiċċa għal ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spalleħ u jsemmuh kunsillier tal-aġer, Alla setan, missier għal dejjem, prinċep ta' sliem. Kbira tkun setetu u sliem bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U iwettaqa u jsaħħaħa bil-ħaq u bis-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Ikun imbirek isem il-mulej, ikun imbirek isem il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej, ikun isem il-mulej imbirek minn issa u għal dejjem. Ikun imbirek isem il-mulej. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar isem il-mulej, oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewiet u sebħu. Ikun imbirek isem il-mulej. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-oli u li ħares l-istel lejn ismewiet u lejn l-art. Ikun imbirek isem il-mulej. U li qajjem mit-trab msejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar biex mal-gbarat iqiedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Ikun imbirek isem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom qarim il-Evanġelju skont San Luqa.
Fis-sitt xahar Alla bagħat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Anċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppe mid-dar ta' David. Din ix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Itħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha setet qatt fisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha: Tibżax Marija għax inti sid grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnisser fil-ġuf u jkollok iben u jsemmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ Bini l-Għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan għal dejjem fuq dar ta' Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu: Kif ikun dan la darba ma nafx raġel? Weġiba l-anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-Għoli tisħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħita hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollhom tfal. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Mela ħuti din il-festa tal-imqazza Verġni Marija li hija reġina tagħna għalina wkoll hija bħala riflessjoni ta' kif aħna wkoll iridu nimxu fuq il-passi ta' Marija. Jiena fil-ħajja tiegħi dejjem żammejt f'moħħi l-kelmiet ġbieħ li kienet qalet: Hawn il-qaddejja tal-mulej ikun minni skont kelmtek. Jiġifieri li aħna iridu dejjem nimxu fuq dak li l-mulej jgħidilna, dak li Alla jitlob minna. Mela dinja bħala motto anke jiena ħadd fil-ħajja tiegħi biex jiena wkoll bħal Marija ngħid: Hawn il-qaddej tal-mulej ikun minni skont kelmtek. U li għandna naħsbu wkoll li intom ukoll taqblu li din hija riflessjoni sabiħa li Marija tat risposta lill-anġlu. Ma beżgħetx Marija, anzi Marija aċċettat din il-missjoni tagħha b'imħabba kbira. U billum ukoll waqt li qegħdin mixjin fil-mixja tagħna l-ħajja spiritwali, waqt li aħna npoġġu l-Marija bħala mudell tal-ħajja tagħna, nitolbuha biex lilna wkoll tenna ħalli nagħmlu l-mixja tagħna. U disa oħra, illum ukoll hemm tifsira u referenza għall-kmandamenti ta' Alla fuq l-imħabba ta' Alla kif għandha tkun magħna. Dak il-Vanġelu nisimgħu li il-Fariżej kienu jafu sew il-liġi u dejjem kienu jaqbdu u jippruvaw li Ġesu b'xi mistoqsija li kienet tiftaħ ħafna diskussjonijiet fuq li mal-min. U kienu staqsewh: Mallem, li ma hu l-kmandament il-kbir? U ma kienu jafu u kienu jafdaw fuq 613 preċett li kellhom. U ma ridu jafu minn dawn is-600 u preċett li ma kienu l-aħjar. Imma rridu jaraw jekk Ġesu kellux juri preferenza li setet tikkawżalu kritika. Ġesu jwieġeb mhux b'xi novità li titħat il-liġi, imma billi jpoġġi fiċ-ċentru dawn iż-żewġ testi bibliċi: ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u ħobb il-proxmu tiegħek b'qalbek kollu. Li din Marija għamlitu, li Marija ħabbet lill-Alla, Alla ħabba, u hija fil-missjoni tagħha ħabbet lill-proxmu tagħha għaliex hija aċċettat li tkun omm Alla. Mela ħuti, Ġesu mhux biss hija dawn flimkien imma jgħidilna minn dawn iż-żewġ kmandamenti tiddependi il-liġi kollha u tal-profeti. Jiġifieri l-imħabba il-qofol, l-iskop u l-interpretazzjoni awtentika ta' kull liġi. Dik li għamlet Marija poġġiet fil-ħajja tagħha hija timxi fuq dawn iż-żewġ kmandamenti. Sant Augustin jgħidilna: ħobb u għamel li tixtieq.
Jekk inti tħobb lill-Alla u tħobb il-proxmu tiegħek, mela għex il-ħajja tiegħek sewwa. Għaliex il-fundament u l-pedament tal-ħajja tagħna nisranija hija l-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu tagħna. Dak li Marija tallimna. Dan ma jfissirx li l-imħabba tħassar il-kmandamenti imma li l-miżura tagħhom. Mingħajr l-imħabba kull osservanza legali tkun vojta. Jiġifieri dak kollu nagħmlu bħal għamlet Marija li aħna nagħmlu kollox b'imħabba fil-ħajja tagħna. U meta nagħmlu hekk żgur li jkollna dejjem riżultati pożittivi. Għaliex meta jiena qiegħed fil-paċi ma' Alla, meta jiena qiegħed fil-paċi mal-mulej għandi kollox. U meta qiegħed fil-paċi mal-proxmu tiegħi Alla żgur huwa magħna. U aħna wkoll nafu li l-imħabba ta' Alla tkun kbira kemm kbira fina l-imħabba lejn il-proxmu tagħna. Sant Irineu jgħidilna wkoll il-glorja ta' Alla hi l-bniedem ħaj u l-ħajja tal-bniedem hi viżjoni ta' Alla. Din il-viżjoni ta' Alla twassal għall-imħabba li tinex fil-komunjoni minħabba ta' bejnietna, l-imħabba li hija fundament tal-ħajja tagħna kif għalina wkoll il-Papa l-jum fil-pridika li jagħmel nhar l-erba' li għaddiet kif hija fundament fil-ħajja tagħna. Jekk aħna qegħdin ifittxu l-paċi, jekk aħna nixtiequ l-paċi, il-paċi tibda minna stess, minna fl-ambjent fejn ngħixu u aħna kif ngħixu dina l-imħabba. Mistirijiet oħra tal-Knisja bħal beatu bħal qaddis bieda venerabbli ifissru li dawn iż-żewġ kmandamenti huma bħal żewġ ġwienaħ tal-asfur. Wieħed mingħajr li ieħor ma joħodx. Aħna qatt ma rajna asfur it-tejbit waħda biex hekk biex vernaħ wieħed ikollu tnejn. Hekk ukoll hija ħajja nisranija tagħna, l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu tagħna. Mela l-imħabba lejn Alla tgħix u tidher fl-imħabba konkreta lejn il-bniedem. U l-imħabba lejn il-bniedem hija ssib il-pedament tagħha f'Alla. Mela dan għalhekk qegħdin nuriwkom kif dawn iż-żewġ mandamenti jorbtu lil xulxin. Jekk aħna ma naħfrux, jekk aħna ma nagħtux il-maħfra li dawk li forsi offendewna, jew meta aħna noffendu l-ħadd ieħor nitolbu skuża l-maħfra, għalhekk ma nagħmlux dan maħniex qegħdin fit-triq sewwa. Għalhekk hu hemm bżonn li kull wieħed u waħda minna nagħmlu kuraġġ biex verament il-ħajja tagħna tkun verament il-ħajja li jitlob minna. U għalhekk wkoll San Ġwan jgħidilna min ma jħobbx lil ħuh li jara kif jista' jħobb lil Alla li ma jarax. Jiġifieri jekk jiena ma ngħix tajjeb ma' min hija tnejx, jekk jiena ma ħobbux, jekk jiena ma naħfirlux, kif jista' jkun jiena nħobb lil Alla. Jekk jiena ma naħfirx li dak li jgħix miegħi, kif li narah, kif nista' nħobb lil Alla li ma narax. Il-Papa Benedittu wkoll għalilna li mħabba ma tmux kontra il-verità tal-fidi. Li mħabba lejn Alla u lejn il-proxmu mhijiex xi żejda jew ornament imma il-qalba tal-fidi nisranija. Dak kollu li aħna nagħmlu mela nfittxu li l-maħfra l-imħabba ta' bejnietna hija l-pedament tal-ħajja nisranija tagħna. Mela ħuti applikazzjoni għall-ħajja tagħna din il-festa tal-Verġni Mqassa Marija Reġina nafu li hi bdiet li jagħmlet il-missjoni tagħha fl-ubedjenza lejn Alla u lejn ħuta, aħna wkoll rridu bħal Marija nimxu fuq il-passi tagħha. Mela għall-ħajja tagħna nafu li din l-imħabba li qegħdin nitkellmu minnha hija applikazzjoni għalina, għalija u għalikom. Ma nistgħux inħobbu l-Alla u nibqgħu nħarsu lejn il-proxmu b'indifferenza. L-Ewkaristija nfisha tisfida lilna. L-istess ġisem ta' Kristu li nirċievu irridu narfuh fil-ġisem ta' ħudna. Jiġifieri kull ma nagħmlu aħna rridu nagħmluha għax verament aħna nagħmlu u nemmnu fiha. Din hija l-imħabba ta' bejnietna. Meta nitqarbnu aħna qegħdin nirċievu qawwa u grazzja biex aħna ngħixu verament din l-imħabba ta' bejnietna. Il-missjoni tal-Knisja. Jekk il-Knisja missinjata mħabba, tkun qed titleb fil-qalb tagħha. Il-karità kif jgħid San Tomas ta' Aquino hi forma
tal-virtujiet kollha. U l-ħajja personali tagħna li mħabba mhix sentiment biss imma għażla konkreta li naqdi, li naħfer, li nqassam, li naċċetta li minnu differenti minni. Għaliex ħafna drabi għax persuna ma taqbilx miegħi jew għandha idea toħra, allura jiena dik għalija ma teżistix. Ma nix nkunu hekk. Jekk jien għandi l-opinjoni tiegħi, ħadd ieħor għandu l-opinjoni tiegħu wkoll. Jiena nista' nkun ċert, ħadd ieħor ukoll. Jien nista' niżbalja u ħadd ieħor jiżbalja. Għalhekk aħna bl-umiltà kollha naċċettaw il-persuni huma kif huma. Hekk għamlet Marija. Marija ma qaditx taħsibha darbtejn. Marija kienet taf li l-missjoni tagħha issa hija dik li timxi fuq il-passi tal-mulej. Hawn mulej biex nagħmel dak li hija titlob minni. Mela l-messaġġ li nieħdu llum huwa li aħna rridu wkoll nimxu bħalma mxiet Marija. Dejjem għad-dispożizzjoni ta' Alla dak li jitlob minna biex nagħmluh u ngħixuh. Biex aħna nwassluh bl-eżempji tal-ħajja tagħna. U fejn ikollna żmien nippruvaw minn dejjem biex ngħinu wkoll l-oħrajn. Mela ħuti bħala konklużjoni din il-messaġġ huwa li inħobbu lil Alla fuq kollox biex nagħtuh qalbna u l-ħajjitna. Inħobbu lil proxmu bħalma nħobbu li nafusna billi narfu fih l-immaġni ta' Alla. Santu Wistin jgħidilna imħabba lejn Alla tiġi l-ewwel. Imma l-imħabba lil proxmu turi jekk dik l-imħabba tal-ewwel hijiex vera. Mela jekk aħna nħobbu lil Alla u rridu nħobbu l-proxmu tagħna, mela jekk aħna verament irridu naraw jekk aħniex nħobbu lil Alla, naraw jekk aħna nħobbux lill-proxmu tagħna. Mela ħuti nagħmlu l-kuraġġ u nitolbu l-Marija, omna Marija li għamlet il-missjoni tagħha b'imħabba kbira nagħmluha aħna wkoll. Jalla Marija tkun dejjem magħna fil-mixja tagħna. Ikun ifaħħar Ġesu Kristu. Namlu issa it-talbi tagħna. Aħna u nifirħu llum mal-anġi u l-qaddisin tas-sema għax li xil-mulej joġbu jtella fis-sema bir-ruħu l-ġisem lill-Verġni Marija u jiżejjina bil-kuruna tas-Sultana tas-sema. Nitolbu l-Alla biex il-Verġni Marija tkun għalina tama u faraġ fil-mixi tagħna lejn is-sema pajjiżna. Mulej, fil-mara li jibsa xems u kuruna ta' 12 kewba fuq rasa, inti tajdna ġbija tal-Knisja u tal-Verġni Marija, om il-Knisja. Kun ma' l-Knisja tiegħek fid-dinja biex tara dejjem f'Marija dak li tixtieq u tittama li tkun fil-glorja tas-sema nitolbu. Mulej inti tellajt fis-sema lill-Verġni Marija u għallejta fuq il-korri kollha tal-anġli, daħħal fis-salna ta' dejjem li l-ħudna mejtin, ħajfaħruk mal-anġu l-qaddisin tiegħek għal dejjem nitolbu. Mulej, intrit li l-Verġni Marija tkun mal-apostli tiegħek fiċ-ċenaklu huma jistennew il-miġja tal-Ispiritu Santu ħatkun magħna wkoll fil-mixi tagħna f'din id-dinja bħala Sultana. Om taħdina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għadina l-grazzja tiegħek biex bħal Marija aħna nkunu dejjem disponibbli biex ngħixu l-imħabba ta' bejnietna u l-imħabba ta' Alla. Jenna mulej biex aħna nimxu fuq dan il-messaġġ li Marija twassilna f'din il-ġurnata nitolbu. Naħseb li tafu intom ukoll illum il-Papa hija jitlob lill-dinja Kattolika biex nagħmlu ġurnata ta' sagrifiċċju, ta' sawm, ta' talb, ta' penitenza, xi opra ta' karità biex aħna nitolbu għal paċi. Mela flimkien mal-Papa Leon 14 inkomplu nitolbu l-mulej biex jagħtina l-paċi din id-dinja fejn hawn tant gwerer biex jifqu f'dan il-ġlied qiegħed isir nitolbu. U flimkien isellmu lil Marija u ngħidu Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marija Malla, nitlob għalina mid-dembejn, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Itolbu ħuti biex dan l-sagrifiċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Omna u Sultana tagħna irresqu qudiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilek innifsu vittma bla teba u li jiex wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfaw lubna l-fuq, nizuħa il-mulej la tagħna. Sewa u xira ta' sew mulej, tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru kemm inti tal-aġeb imma liżjed illum fil-qarja ta' qadisin tiegħek u fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru kobor ta' tiba tiegħek bl-istess sinnu ta' rad il-ħajr li għamlitlek omm ibnek. Għax ta' sew ħwejjeġ kbar għamlet mad-dinja u xjerrit fuq għal-ħina tiegħek bla tarf meta ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek li bija tajdna l-awtur ta' salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu. Bih il-tajja kol-anġli ferħana għal dejjem qudiemek iqimu l-kobor tiegħek. L-imkima tagħhom ilqa nitolbu kit-tifħir tagħna waqt li bil-qima kollha infaħruk u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għala ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalek nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rahibati ħal ħobs rad il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerred għalikom għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni
u jradu lek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U mitxokkon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqqa fl-imħabba fl-imkien ma' Papa Leon 14 ma' l-isqof tagħna Antonio ma' l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-qadej tiegħek Franz Teuma li joġbok jissejjaħlu għal għandek minn din il-ħajja. Għamil li kifu bil-mabudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox ta' għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Marza u malla Marija, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għal l-missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu issa flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi salnatek, jkun li trid kif is-sama qiegħda fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubit bħalma nagħfru lil min ħati għalina, daħanniex fit-tiġrib, iżda ħrisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nitamaw ilena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħat l-apostli tiegħek inħalilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fija, inti dejx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom u bid bissima nagħtu il-paċi li xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubit għad-dinja ħenarina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit għad-dinja ħenarina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit għad-dinja għatina l-paċi. Ħuti, danu dak li ġie mis-sema biex lina l-kol jatina ħajja ġdida. Ħejni naħna li issa sejrin niklu dan il-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tħol dar is-saqaf tiegħi, iżej bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. Ħin dik li jemnet li seħ kull ma bati jgħidilha il-mulej. Irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema fi ċokon tagħna nitolbuk biex ikun jiswaqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem, aħna li bilima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, omna u sultana tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Mela ma ninsewx dak li Papa talabna biex din il-ġurnata namlu mortifikazzjoni xi sawma kif għatilkom ukoll karità anki bi klimna biex nejnu u nitolbu l-mulej biex jagħti il-paċi lid-dinja fejn hemm il-gwerra. Morru u għexu il-paċi ta' Kristu. Nixtieqilkom il-koll il-ġurnata tajba.